L-Aġenzija Internazzjonali Fitch Ratings ikkonfermat għal darb'oħra ir-rating ta' pajjiżna bħala A+ b'outlook stabbli. Dan minkejja l-inċertezza globali dejjem tiżdied u li qed twassal biex l-istess aġenzija tkun aktar negattiva fuq il-prospetti ta' numru ta' pajjiżi oħrajn Ewropej. Kif irrappurtat minn One News il-ġimgħa stess, l-esperti ta' Fitch naqsu ir-ratings tal-Awstrija, il-Belġju u l-Finlandja. Dan fl-istess ħin li l-outlook tar-rating ta' Franza tniżżel minn stabbli għal negattiv l-aktar minħabba l-qagħda mwera tal-finanzi pubbliċi imma wkoll frott l-instabilità politika fil-pajjiż. Bil-maqlub dwar Malta l-esperti ta' Fitch Ratings fl-aħħar rapport tagħhom ippubblikat il-ġimgħa fl-għaxija mhux talli ikkonfermaw ir-rating ta' pajjiżna iżda sostnew li l-prospetti huma tajbin u jispiraw stabilta. Fil-fatt huma qalu li Malta għandha waħda mill-aktar prestazzjonijiet b'saħħithom fost il-pajjiżi analizzati minn Fitch. Dan hekk kif innutaw li l-ekonomija ta' pajjiżna mill-2015 lil hawn kibret brata li jisid darbit aktar minn dik taż-żona euro u issa il-ġid nazzjonali ras ar-ras f'pajjiżna qabeż il-medja Ewropea. B'viżjoni il qudiem l-esperti internazzjonali qed jaraw prospetti tajbin ħafna fejn il-kapaċità produttiva ta' pajjiżna mistennija tkun ta' madwar 5% u ma jsostnu li pajjiżna u inqas espost minn pajjiżi oħrajn fejn jidħol l-effett tat-tariffi li qed jimponi il-Gvern Amerikan fuq il-kummerċ internazzjonali. Għaldaqstant l-Aġenzija Fitch Ratings issostni li l-Gvern Malti jista' jkompli jnaqqas id-deficit frott it-tkabbir ekonomiku u mhux permezz ta' miżuri ta' austerità, xi ħaġa li gvernijiet oħrajn fl-Ewropa ma jistgħux jagħmlu. L-esperti tal-Aġenzija jemmnu li din is-sena id-deficit ta' Malta se jkun naqas għal 3%. Rata ferm aktar maġla minn dak li kien maħsub oriġinarjament. Ekonomija akbar tfisser ukoll li l-pis tad-dejn ikompli jonqos. Fir-rapport tagħhom l-esperti barranin u internazzjonali qed isostnu li Malta irnexxilha tikseb waħda mill-olarati ta' impjiegi fl-Unjoni Ewropea kollha. Fl-istess ħin irrimarkaw li r-razza tal-qatt lokali ukoll inqas minn nofs dik fil-bqija tal-pajjiżi bl-istess rating tagħna. Dan hekk kif l-industriji tal-ICT, it-turiżmu u s-servizzi finanzjarji qed jipprovdu momentum lill-ekonomija ta' pajjiżna. Fitch ukoll semmiet kif l-esportazzjoni tant qed tikber li pajjiżna għandu wieħed mill-akbar surpluses fid-dinja fejn jidħol kummerċ internazzjonali waqt li l-banek tagħna huma mimlija likwidità u huma stabbli ħafna. Fl-aħħar nett, l-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali qalet li fejn tidħol il-governanza pajjiżna jibqa' fuq quddiem skont il-kejl tal-Bank Dinji bis-saħħa ta' track record fit-tul ta' tranzizzjonijiet politiċi stabbli u paċifiċi, drittijiet stabbiliti sew għal parċipazzjoni fil-proċess politiku, kapaċità istituzzjonali b'saħħitha, saltna dritt effettiva u livell relattivament baxx ta' korruzzjoni.